Fil-Parlament il-Prim Ministru Joseph Muscat kellem ukoll dwar l-impressjoni żbaljata li jippruvaw jagħtu d-deputati nazzjonalisti meta jitkellmu fuq iż-żieda li kien ħall-kabinet fil-leġislatura li għaddiet. Żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa li fil-leġislatura fisret €1,600,000. Inti ħadd miljun dik granted. Sħabek ma ħadux daqshom, daqshekk. Sħabek ma ħadux daqshekk. Bil-500 euro fil-ġimgħa sħabek ħadu b'1,000,000 bejniethom u 600,000 żdidiet. Bad kontu tajtu l-impressjoni tajtuhom lura, tiftakruhom, in-nies anke l-ewwel wieħed kont mela jagħtawhom lura dawn il-flus. Tiftakru hekk dik hija l-impressjoni. Iċċekkjajna taf kemm tajtu lura minn dawn il-1,600,000? 300,000 tajtu lura żammejtu 1,300,000 bwietkom. Il-Prim Ministru fakkar kif fost dawk li ħadu dawn iż-żidiet hemm ħafna li huma membri tal-grupp parlamentari ta' Simon Busuttil. Hawnhekk Muscat sostna li Busuttil mhux qiegħed f'pożizzjoni li jitkellem dwar awtorità morali. Jekk qed nitkellmu fuq l-awtorità morali, sur kap tal-oppożizzjoni, qabbadhom iħallsuhom lura dawk il-1,300,000 ħalli tkun kredibbli. L-oħrajn kienu handbags kollha, kienu ħolqithom din tal-assistenti parlamentari, bejniethom ħadu 2 miljuni ta'. Il-Prim Ministru sostna li dan mhuwiex l-unika każ li jmina l-kredibilità ta' Simon Busuttil. Fakkar kif fi żmien Ostingat inxtrat Power Station mill-Yellow Pages. Is-Segretarju Privat ta' Tonio Fenek inqabad jixxaħħam u fi żmien Jason Azzopardi ingħataw encroachments li qajmu għadd ta' mistoqsijiet. Refera wkoll għad diversi deċiżjonijiet skandalużi li ttieħdu fi żmien George Puluccino, mill-każ tal-Panelli sal-estensjoni taż-żoni tal-iżvilupp. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru refera wkoll għal każ tal-isparatura li seħħet nhar l-Erbgħa li fiha kien involut pulizija assenjat mal-Ministru Manuel Malija. Għal jinsab id-disgustat u rrabjat b'dak li ġara, hawn żied kif dwar Simon Busuttil ma rridx inkjesta indipendenti biex issir magħrufa l-verità u għalhekk għandu problema ta' kredibilità.